jistax ikun, il-bieraħ kont ħdejna u s-soltu tiegħek tirrakkonta u aħna mdawrin miegħek nitqu. Min kellu jgħidli li bl-istess rota li inqas minn 24 siegħa ilu mort tixtri lix nixrob għax jien bdejt neqret, propju llum kellek tmut fuqha. Dan huwa wieħed minn ħafna messaġġi illi nkitbu fuq il-Facebook ta' Ryan Camilleri illi ta' 20 sena it-tlieta filgħaxija miet f'inċident ta' traffiku ftit l-isfel mid-dar tiegħu. One News tkellem ma' Patrick Camilleri, il-kuġin ta' Ryan. Kif wasalt l-isptar, ħadd biex ngħidlek l-ikbar xokk li qatt l-ar xena li s'issa qatt rajt f'ħajti. Jiena Ryan nafu ġifieri dejjem miegħi, meta kelli bżonnu dejjem sibtu. Kienu 7:15 filgħaxija. Ryan kienet isuq ir-rota motorizzat tiegħu fi triq Valletta f'Ħalluqa u malli dara triq fejn joqgħod ħabat f'karozza missjuqa minn raġel ta' 48 sena minn Raħa Ġdid. Immedjatament fuq il-post marret ambulanza u wara ttieħed l-isptar Mater Dei. Iżda Ryan miet ftit tal-ħin wara. Magħruf ma' żgħażagħ ħluqin bħala il-Baby, Ryan il-Pedi kien membru attiv tas-soċjetà Banda Unjoni u kien ukoll membru ta' sezzjoni żgħażagħ Ajklieri. Ryan kien tifel li kien imur tajjeb ma' kulħadd kien iħobbu. Jekk tara ritratti li hemm fuq il-Facebook bil-kemm stajna wkoll nieħdu ritratt fejn kien serju għax dejjem dik id-daħqa fuq wiċċu. U kien lejali biex ngħidlek lejn kulħadd. Il-funeral se jsir nhar il-ġimgħa bil-Qudiesa Preżenta Katavret tibda fl-4 ta' wara nofsinhar fi Knisja Parrokjali ta' Ħalluqa. Ma' One News, Patrick Camilleri jappella li żgħażagħ li għandhom rota motorizzat sabiex jitalmu minn din it-traċedja. Jien messaġġ wieħed nixtieq ngħaddi wara l-mewt ta' Ryan. Ibżaw, kulħadd jibża xulxin eżwalu għall-familji għax forsi wkoll dawk il-familji li għaddew minn traċedji bħal daw. Sfortunatament messet lill-familja tagħna.